sanamlu latte min flok cappuccino, min flok kafe latte, sanamlu latte ta' zaffran tal-India, ta' turmeric. U sanaraw ricetta. Għandna bżonn żewġ kikri ħalib, kuċċarina trap ta' zaffran tal-India. Jew nistgħu nużaw xi nofs ċentimetru zaffran tal-India frisk. Għandna bżonn ukoll tmien ta' kuċċarina. Trap tal-ginger, jew inkella, biċċa żgħira ginger friska. Kuċċarina għasel jew agave, jew inkella nistgħu nużaw kuċċarina stevia, anki tnejn jekk għandna sweet tooth ħafna. Nofs kuċċarina kannella, niskata bżar iswed u niskata noċċe muskata. Sa naraw l-ingredjenti flimkien. Għandna hawnhekk bħala ħalib qed nagħmel għażla ta' ħalib tal-moża llum. Il-ħalib tal-moża huwa iktar ġentili fuq id-diġestjoni tagħna. Imma jekk aħna vegan nistgħu nużaw ukoll ħalib ibbażat fuq il-pjanti bħal coconut milk jew inkella il-ħalib tal-ħafur li ġilja minnha homemade ukoll. Mbagħad għandna wkoll il-ginger, ginger frisk. Min flok il-ginger frisk nistgħu ukoll nużaw it-trap tal-ginger skont xi konna. Għasel jew agave, jekk aħna vegan nużaw il-agave, ġieli nuża l-istivja jien, jekk irid inbaxxi il-kaloriji nuża l-istivja. Għandi hawnhekk il-bżar iswed u forsi tgħidu għaliex il-bżar iswed, għax il-bżar iswed jagħmel il-reazzjoni mal-kerkamon li qiegħed fil-turmeric fiż-żaffran tal-India u joħorġu l-proprjetajiet tajbin bnini minna iktar u rridu npoġġu naqra niskata. Għandna hawnhekk iż-żaffran tal-India il-frisk li jekk naqsmuh huwa oranġo jgħajjar fil-kulur u għandi iż-żaffran tal-India li huwa nixef. Il-kannella, għandi il-kannella friska. U sa nibdew bir-riċetta għandna bżonn il-proċessur tal-ikel jew inkella dak li ħaltu smoothies xi ħaġa biex nagħmlu dak il-rawa tal-latte tagħna. Sa nibdew bil-borma fuq in-nar. Nar moderat. Dan il-ħalib irridu insaħnu ħafna kemm jista' jkun imma biex inħallih jali. U għandna bżonn iż-żewġ kikri tal-ħalib li qed nuża llum il-ħalib tal-moż. Ma dak ukoll sa nżid l-agave. Jew jekk m'aħniex vegan, nistgħu ukoll nużaw l-għasel. Għandi hawnhekk il-ginger. Biex nagħmel xi ħaġa differenti dejjem nuża l-ginger friskina. Imma nipprova norikom li anke jekk m'għandkomx ingredjenti friski dan il-latte tistgħu tagħmluh b'dak li għandkom fil-cupboard ta' kċina. Għandi hawnhekk il-ginger. Trap tal-ginger. U mbagħad ma' trap tal-ginger sa nżidu il-turmeric, il-żaffran tal-India, dejjem nużaw dan il-frisk, għalhekk sa nuża n-nixa fil-lum. Mbagħad biex nieħdu il-benefiċċji kollha ta' dak il-curcumin li huwa l-ingredjent ewlieni fil-żaffran tal-India, sa npoġġi niskata bżar iswed. Issa sa nħallat kollox flimkien. Mela għandi l-ħalib hawnhekk li saħan biżejjed, imma rrid inneħħem fuq in-nar qabel ma jibda jali. Issa għandi hawnhekk il-mixer. U kemm sa nferra? Inferra dan il-ħalib ġol mixer. Sa nerfa il-biċċa tal-kannella neħja. U din nista' nżomma u nuża darb'oħra biex nagħmel xi latte ieħor.
wara xi ġmiel, ir-riħa tiegħu hija unika nista' ngħid, imma jitla bir-rawa kif jitla l-kapuċċino l-istess u fih ħafna benefiċċji li huwa tajjeb għal saħħitna il-żafran tal-Indja speċjalment hija tajba għall-infjammazzjoni. Imma hemm ċertu nies li ma jistgħux jieħdu doża kbira ta' żafran tal-Indja, għalhekk ngħidilkom dejjem iċċekkjaw mal-tabib tal-familja tagħkom, pereżempju min jieħu l-wolfarina għandu joqgħod attent, min għandu xi problema bil-marrara jew bil-kliwi jrid joqgħod attent ukoll. Imma l-bqija mimli benefiċċji, mimli nutrijenti u affarijiet li huma tajbin għalina. Sa naraw riċetta fl-imkien ta' dan il-golden latte, latte ta' żafran tal-Indja. Għandna bżonn żewġ kikri ħalib, kuċċarina, trap ta' żafran tal-Indja jew nofs ċentimetru, żafran tal-Indja frisk, tmien ta' kuċċarina, trap tal-ginger jew biċċa ginger friska. Kuċċarina għasel jew kuċċarina agave jew kuċċarina stevia. Żitt ukoll nofs kuċċarina kannella jew inkella stikka tal-kannella, niskata bżar iswed u niskata noċċe muskata. Sa nżid in-noċċe muskata fuq il-wiċċ. Dan huwa lest biex inservuh. Nispera li joġbitkom il-riċetta ħafifa tiegħi tal-lum, iktar riċetti fuq il-blog tiegħi narakom dalwaqt.